Bis-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi irreżenjaw diversi ministri u għalhekk nhar it-tnejn kulħadd għandu jingħaqad vuċi waħda fil-Belt Valletta biex in-nies ikomplu jissemmaw leħinhom. Dan mhuwiex pajjiż ta' frodi biss u frodi spiss. Il-poplu Malti u Għawċi mhuwiex poplu ta' frodi biss u frodi spiss. U l-Gvern Laburista biss li jemmen f'din it-tip ta' politika u dan ma jirrappreżentax minn aħna bħala poplu. Klim il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu indirizza attività tal-Partit Nazzjonalista fl-RND fejn saħa li bħalma telaq Clayton Bartolo għandu jitlaq il-Ministru Clint Camilleri. It-triq il-qoddim. It-triq il-qoddim hija waħda ta' bidla. It-triq il-qoddim hija waħda fejn inti tibgħat messaġġ ċar. U għada fis-sitta qoddim il-Parlament għandek din l-opportunità illi inti tibgħat messaġġ ċar lil Robert Abela u lil Clint Camilleri. Clint Camilleri għandu jirriżenja għaliex huwa għamel ħażin meta ta' job ta' parsi fake fantasma lil Amanda Muscat u din ma marritx għax-xogħol. Imma il-messaġġ tiegħek huwa messaġġ mhux biss lill gvern għamel ħażin, huwa messaġġ li inti ma tistax tibqa' taċċetta illi lilek jissikkak u jisirqek. Bernard Grech fakkar kif numru kbir ta' ministri rreżenjaw u dan kien possibbli biss permezz tal-poplu li jagħmel il-pressjoni u bekk kellhom jitilqu. Imbagħad fl-aħħar ma kellhomx triq oħra u ħansemmi il-Michael Falzon, il-Konrad Mizzi, il-Chris Cardona, il-Justin Caruana, il-Rosien Kutajjar, Silvio Krixti, Manuel Mallija, Chris Fern, Joseph Muscat. U issa il-Clayton Bartolo. Kollha kellhom iċedu għal pressjoni tal-poplu. Għaliex il-poplu itellek u l-poplu iniżlek. Bernard Grech qal li bil-kontra ta' Robert Abela, il-Partit Nazzjonalista huwa affukat biex il-flus li nsterqu mid-dil tal-Vines u Stewart jiġu rritornati u huwa propju għalhekk li t-tnejn se jkun preżenti għad-deċiżjoni tal-kawża tal-appell li fetaħ il-Partit Nazzjonalista biex l-avukat tal-Istat jagħmel xogħlu u jiġu rritornati il-flus tal-poplu. Qorti għadha tista' tgħid. L-avukat tal-Istat iva għandu dritt jiftaħ il-kawża biex inġibu 400 miljun. Jista' jkun tgħid le, m'għandux dritt jiftaħha waħdu, jrid bil-fors jgħidlu l-Prim Ministru biex jiftaħha. Jekk tkun tal-ewwel ifisser illi issa l-avukat tal-Istat se jkollu ċans li jiftaħ it-triq ħalli nġibu flus il-poplu lura. Jekk tkun tat-tieni ifisser li flus il-poplu jiġu biss bi bidla ta' dan il-gvern jitla gvern nazzjonalista u waħda mill-ewwel affarijiet li nagħmel huwa niftaħ il-kawża biex inġibu flus il-poplu lura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif l-iskandlu ta' Stewards u Amanda Muscat mhux l-uniċi skandli li kellu gvern Laburista fi 11-il sena. Gvern li spiċċa mifni bi kriżijiet interni, riżenji u ġlied minflok ma' uffukat fuq il-bżonnijiet tal-pajjiż u tal-poplu. Kull ġurnata jew kull ġimgħa jew kull xahar ikollok każ ġdid. U kulħadd jisaqsi min jaf kemm il-darbettu intom jew qalu għalilkom imma wasanna fil-qiegħ jew hemm xi qiegħ ġdid. Fakkar kif 5 snin ilu Abela kien qal li se jkun l-aqwa verżjoni tiegħu innifsu, imma fil-verità huwa prova impjieg fantażmu u qed jibqa' jiddefendi lil Clint Camilleri. Fl-elezzjoni li jmiss l-aħjar verżjoni ta' Robert Abela ser tibqa' illi jew hu jew sħabu jisirqu jew jisirqu u jibqa' jaqbes għalihom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar it-turiżmu u sostna li bħalissa għandna gvern li jaħseb li l-affarijiet jistgħu jibqgħu jimxu l-qudiem waħedhom. Hawn Bernard Grech insista li pajjiżna għandu bżonn viżjoni sostenibbli u pjan ġdid u dan se jkun possibbli biss permezz ta' gvern ġdid nazzjonalista.